Rapport indipendenti jikkonfermaw is-swed fuq l-abjad. L-għoli tal-ħajja f'pajjiżna issa laħqet livelli kontrollabbli u dan il-piż qed iġorru l-poplu Malti wawċi kollu. Ċifri pubblikati mill-Eurostat juru kif ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna baqgħet ogħla minn dik taż-żona ewro matul ix-xahar ta' Deċembru. Fatt li jikkonferma kemm il-familji Malti wawċin spiċċaw iġorru piż enormi kaġun taż-żieda fil-prezzijiet ġimgħa wara l-oħra. U dim dan kollu Net News staqsal il-Ministri x'soluzzjoni qed joffri l-Gvern Laburista biex itaffi xi ftit mill-piżijiet li l-familji qed iġorru fuq xirja sempliċi ta' affarijiet bażiċi. Iżda jidher li sa issa għadhom ma sabux is-soluzzjoni, kontrarju għal gvernijiet Ewropej oħra li ħadu azzjoni mal-ewwel. Allura li tal-ħajja soluzzjoni għandkom? Il-Partit Laburista mill-Gvern huwa soluzzjoni għall tal-ħajja kif kollha konsistentament diversi budgets u diversi miżuri li daħħalna. X'inhi eżatt x'inhuma? Komplu jaffejnijiet magħna. X'inhi s-soluzzjoni? Ħankomplu naħdmu għal ġid tal-pajjiż. Tinsaqsik fuq l-għoli tal-ħajja kellkom issolvuha dan ix-xahar, imqarta tu pjan. Tal-pajjiż. X'inhu l-pjan imma tal-Gvern għall-għoli tal-ħajja? Aħna konxji ta' dik id-batija u għedin naħdmu fuq soluzzjonijiet. Ser ikun hemm numru ta' deċiżjonijiet fil-ġimgħat li ġejjin li se jkunu komunikati mal-kumplament tal-poplu. Grazzi ħafna. Nispjegali daqsxejn x'inhuma l-ġifieri daw id-deċiżjonijiet. Segwi l-aħbarijiet u tkun taf bħal kull ċittadini ħol. X'inhi s-soluzzjoni tal-Gvern għall-għoli tal-ħajja? Bonġo, nkomplu naħdmu. Għandkom soluzzjoni? X'inhi s-soluzzjoni tal-Gvern għall-għoli tal-ħajja? Naħseb tiġewrejna fil-budget u nkomplu naħdmu biex aħna kemm X'inhi eżatt imma? U kellna budget bħal dak. Roberta Bela kien wiegħed li f'Jannar kellu jagħti soluzzjoni konkreta għall-għoli tal-ħajja. Iżda issa għaddew kważi 15 mill-bidu tas-sena ġdida u l-ebda pjan għadu ma ġie ppreżentat sabiex pajjiżna jeleb l-isfida enormi tal-inflazzjoni u żieda fil-prezzijiet. Aħseb wara kemm daħlu fis-seħħ il-miżuri mwiegħda. Ta' minkejja l-appelli kontinwi tal-Partit Nazzjonalista sabiex b'mod immedjat Bela u sħabu jifqu jintaxxaw l-għajnuna tal-għoli tal-ħajja bilan li jtaffu ftit mill-piż fuq il-familji Malti wawċin. U minkejja proposta ta' Bernard Grek li tingħata għajnuna l-importaturi kollha idejat li l-Gvern qed jibqa' ċas qudiemhom u ma jieħux azzjoni.